Tarif, appoġġ u riċerka u mawħud mis-servizzi li toffri l-Malta Male Cancer Support Association. Mill-bidu ta' twaqqif tagħha fl-2013, il-missjoni tagħha kienet illi jiġu indirizzati l-isfidi marbuta mal-kanċer fl-irġiel, kif spjega Jean Paul Abela, membru fl-istess assoċjazzjoni. F'kummenti ma' TVM News huwa spjega li f'April li għadda ħal aħbar li marad b'kanċer f'sidru li huwa meqjus rari fl-irġiel. Jiena f'Mejju li għadda kont diagnosed bi breast cancer. Mill-kansers kollha li jeżistu li jistgħu jolqtu lill-irġiel, l-inqas li ħsibt li jista' jaqbadni huwa breast cancer. Sirt naf kombinazzjoni, nirringrazzja l-Alla li nħaqtu fil-bidu. Huwa spjega kif permezz tal-grupp sab l-appoġġ li kellu bżonn u issa tirgħod lura billi hu stess ikun ta' spalla l-oħrajn. Wera l-fema li fil-każ tal-irġiel fadal xi jsir. In-norma hi li meta l-irġiel jindunaw li għandhom breast cancer ikun tard wisq, ikun daħal fil-font. Jiena forsi nsertajtlak li nħaqtu fil-bidu. U allura qed nuża din l-esperjenza tiegħi biex ma' dan il-Malta Male Cancer Support Group flimkien nippuljaw l-esperjenzi tagħna, hemm nies mediċi, hemm nies professjonali li flimkien ħankunu qed nagħtu dan l-appoġġ tagħna minn riċerka anke li saret. Aħna l-irġiel by nature ma tantx inħobbu nitkellmu fuq daw is-sitwazzjonijiet. ċifri mogħtija mill-Malta Male Cancer Support Association juru li l-kanċer fil-prostata huwa l-akbar wieħed li jolqot lill-irġiel f'Malta bi kważi 300 każ fis-sena. L-istess ċifri juru li kull sena jiġu rreġistrati 25 każ ta' kanċer fit-testikoli.